Neville Gafà kien isaqsi lil midrubin fil-Libja għal ħlas biex jingħataw viżas mediċi lu suppost jingħataw b'xejn. Inkella ma jingħatawx il-kura meħtieġa. Kienet din l-allegazzjoni serjissima li saret minn ġurnal indipendenti ftit tax-xhur ilu u li dwarha għadha għaddejja kontroversja sħiħa. Iktar u iktar wara li ftit tal-ġimgħat ilu Neville Gafà reġa' mar fuq żjara fil-Libja, żjara li skontu kienet waħda fuq xogħol personali. Iżda żjara jidher li kellha aktar minn hawn wieħed tant l-istqarrija tal-istess gvern Libjan irrapportat din iż-żjara bħala waħda ta' natura diplomatika u li Gafà kien hemm bħala l-mibgħut speċjali tal-Prim Ministru Malti u l-matula kellu laqat ma' diversi membri tal-gvern Libjan dwar il-każ suspettuż tal-Libjani midruba f'Malta. Ivan Grekmentov mexxej tal-Alleanza Bidla tkellem dwar dan waqt il-programm 10Q fuq Net Television, preżentat minn Sergio Malija. U qal li għandu informazzjoni li hemm ta' persuni li jridu jixtu dwar dan il-każ f'Malta. Hemm żewġ tipijiet ta' nies li jixtiequ jiżdu. Wan, il-midrubin infushom li ġew hawn Malta biex jieħdu l-kura u huma qegħdin jgħidu każ wara każ wara każ, hemm affidavits u hemm kollox qed jgħidu li minflok ħadu l-kura għax ma ħallsux ċertu flus lil Neville Gafà u lil ċertu Garsalla li kien miegħu li kien jaħdem bħala interpretu tiegħu ħaniftehmu, daw kien jiġu mkeċċja minn Malta alla volja litteralment bid-demm ħireġ mill-amputations, pereżempju jekk xi jaqtawlu saqajh barra, kien litteralment infaxxat u mibgħut barra mill-pajjiż għax ma ħallax flus lil Neville Gafà. Grekmentov stqarr ukoll li f'dan il-każ il-pulizija ma tħallitx tagħmel xogħla u tinvestiga kif suppost minkejja dettalji, informazzjoni u kuntatti li nataw dwar dan il-każ. U kompla jgħid li fil-kawża ta' Gafà kontra l-ġurnal lokali, il-maġistrat iddeċieda li għandha tinstema' x-xhieda ta' wħud minn dawn il-Libjani. Ħamis kien il-ġurnata li l-maġistrat iddeċieda li lest li jisma' lil dawn ix-xhud. Il-weekend is-sibtu l-ħadd mela il-ġimgħa. Għaddit il-ġimgħa. Is-sibtu l-ħadd Neville Gafà kien fuq dan il-famuż vjaġġ fi Tripli u beta jagħmel bdew isiru it-telefonati biex jiltaqgħu. Ivan Grekmentov qal li din ma kienx l-ewwel darba li Gafà mar il-Libja biex jipprova jkellem lil dawn in-nies li jixtiequ jiġdu kontrih fil-qorti. Dawn in-nies bagħtu affidavit lil Grekmentov fejn qalulu li Gafà skuża ruħu magħhom u offrilhom kura ġdida minflok dik li suppost ħadu, flimkien ma' 200 jew 300,000 euro l-wieħed. B'kollox l-affidavit kienet iffirmata minn 13 ruħ. Grekmentov staqsa minn fejn se jġib dawn il-miljuni Neville Gafà biex dawn in-nies ma jitkellmux fil-qorti. ċara, mar jixtrihom fil-fema tiegħi, mar minflok jiffaċċjhom fil-qorti, mar jipprova jgħidlhom isma' tiġux il-qorti. ċara. Ivan Grekmentov qal li żjara diplomatika li għamel Gafà ġiet wara l-laqat li kellu ma' dawn il-midruba, wara li dawn qalulu li huma qed jitolbu kumpens ta' 500,000 kull wieħed u li l-arranġament isir b'mod legali. U qal li jidher li meta naqas li jintlaħaq ftehim bejn Gafà u dawn il-midruba u dar fuq il-Ministri Libjani. Grekmentov qal li l-Ministri Libjani ndunaw li Gafà prova jqarraq bihom u kien għal ftit li ma ġiex arrestat waqt li kien fil-pajjiż. Tul il-programm u stqarr ukoll li l-whistleblower f'dan il-każ ġie meddet kemm il-darba, kif kien meddet ukoll hu stess, iżda hu għażel li jibqa' jitkellem dwar dan.